Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma leħqet mira kruċjali fih dan il-proġett maġġuri li qed isir brabta mal-kwalità tal-ilma f'pajjiżna. Proġett li b'kollox se jiswa iktar minn 130 miljun euro u li għalih inkisbu fondi Ewropej. Il-kap eżekuttiv Richard Bilocca spjega li ħarġu 158 tender b'130 minnhom diġà ġew aġġudikati. Target li kellna ta' nfiq ta' flus, id-disbursement target ta' fondi Ewropej intlaħaq. Kien target ambizzjuż ħafna ta' 37 miljun euro intlaħaq qabel iż-żmien u ħankunu din naqbżuh. Xi fisser dan li lħaqna t-target? Dan ifisser li n-nies idin eqreb illi jirċievu servizz aħjar fi djarhom. Il-proġett holistiku se jkun qed jibdel ta' taħt fuq il-mod li bih jiġi prodott u mqassam l-ilma fil-Gżejjer Maltin. Hawnhekk is-Sur Bilocca semma diversi proġetti li jinsabu għaddejjin. Bħalissa bdew ix-xogħlijiet fuq mina bejn Taqali u Pembroke, xogħlijiet li ħajswew ma' 33 miljun euro. Ħajbdew xogħlijiet fil-ġimgħat li ġejjin fuq l-outskirts tal-Qrendi u Ħażebbuġ, proġett tal-fuq minn 10 miljun euro fejn ħajkunu għadu ngħaddu netwerk ġdid tal-ilma biex jasal ilma iktar b'volum b'saħħtu u kwalità aħjar. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Pumping Station f'Takandja, il-Ministru għall-Maniġjar tal-Ilma Joe Mizzi sostna li r-riżultat miksub wasal grazzi għal fatt li kulħadd ħadem flimkien. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-ilma huwa riżorsa li ma tantx jidher u allura ma tantx jingħata każ. Hawn semma li fil-passat saru żbalji kbar u kien hemm ħafna ħela ta' ilma. Dan filwaqt li s-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia enfasizza li l-ilma huwa priorità kemm għal pajjiżna kif ukoll għall-Unjoni Ewropea. Aħna bħala Malta irnexxinna naqdu żewġ programmi ta' fondi Ewropej, dawk ta' koeżjoni u dawk tal-agrikoltura biex flimkien għadna miljun euro għall-ilma mill-2014 sal-2020. Il-proġetti għandhom lan li l-ilma apparti li jibqa' sikur kif diġà hu ikun ta' kwalità aħjar kemm fid-dera u anke fit-toma. Għan li mistenni jintlaħaq fi żmien sentejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.